Saru arranġamenti speċjali fl-okkażjoni tal-Pride March Grandius mill-Furjana sal-Belt Valletta u l-kunċert tal-kantanta ta' fama dinjija Christina Aguilera fuq il-fosos tal-Furjana li qed jiġu organizzati għadha fl-okkażjoni ta' din il-ġimgħa ta' avvenimenti internazzjonali tal-Euro Pride Malta 2023 fejn mistennija jattendu folol kbar. One News tkellem mal-koordinatur tal-loġistika tal-Euro Pride Malta, William Lewis, li appella lill-pubbliku biex bejn l-4 u l-5 ta' wara nofsinhar jevitaw triq Sant'Anna li se tkun magħluqa. B'hekk dawk kollha li m'għandhomx għal xiex jidħlu l-belt huma mħeġġin jevitaw iż-żona ta' madwar il-belt jekk mhux biex jieħdu sehem fl-attivitajiet imsemmija jew bħala neċessità. Għal dan ukoll saru arranġamenti speċjali ta' traffiku għal matul il-ġurnata. Għal-għada il-preparamenti huma kollha f'posthom u l-marġ ħajibda għal-ħabta tal-4 ta' l-ofsinar minn fej l-Iljon fi pjazza fi triq Sant'Anna u minn hemmhekk kompletiela għal-Belt Valletta. Infatti, minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja kemm l-entitajiet kollha, kemm il-Pulizija, Transport Malta u l-Leża illi flimkien ikkoperajna biex naraw li l-arranġamenti tat traffiku ikunu f'posthom biex għada kollox jimxi sew. Fil-fatt, bejn l-4:15 u l-5 ta' wara nofsinhar, it-traffiku kollu lejn il-Furjana u l-Belt se jiġi direzzjonat lejn it-toroq max-xatt minn San Mezzo u l-Waterfront u jkun jista' jibqa' jgħaddi mad-dawra tal-Belt. Mill-5 ta' wara nofsinhar lil hemm kollox jirritorna għan-normal. Wara l-Marċ se jittella l-kunċert tal-kantanta internazzjonali Christina Aguilera fuq il-fosos bil-bibien jinfetħu fis-6 ta' filgħaxija. Aktar kmieni tħabbar il-kunċert issa hu fully booked. Għaldaqstant, dawk kollha li ma qatawx il-biljetti tagħhom għall-kunċert se jingħataw l-opportunità li jsegwuh xorta waħda b'xandira diretta permezz ta' big screen li se jittella fi Pjazza Tritoni. Nixtieq inħabbar li l-kunċert huwa sold out, jiġifieri naħseb ħatkun l-ikbar attività li qattrat Malta, l-ammont ta' barranin li ġew anke għal din l-attività għal dan il-Euro Pride Valletta 2023 huwa ammont kbir u għalhekk il-booking għall-kunċert huma magħluqin. Il-ġimgħa wkoll se jittella kunċert ieħor fi Pjazza Tritoni, il-Eurovision Night, li għalih huma se jieħdu sehem fih kantanti rinomati barranin fosthom Conchita Wurst, Katrina mill-grupp Katrina and the Waves u Laru, flimkien ma' kantanti Maltin li rrappreżentaw lil Malta fil-Eurovision Song Contest. Sa dan it-tant waqt attività separata, s-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg tkellmet dwar wieħed x'għandu jistenna mill-aħħar avvenimenti li fadal xi jittellaw fl-aħħar jiem tal-Euro Pride filwaqt li appellat sabiex kulħadd iħobb u josl lil xulxin bil-mod uniku tiegħu. L-appell tiegħi lil Maltin u Lawċinu biex jinaqdu magħna għal Pride March ġewwa l-Belt sabiex flimkien iċċelebraw il-kisbiet li għamilna bħala poplu iżda aktar minn hekk naffermaw l-impenn tagħna li nkomplu naħdmu għall-ugwaljanza għaliex qatt mhu biżżejjed u attivitajiet bħal dawn infakru kemm għamilna kemm fadal xogħol xi jsir iżda fl-aħħar mill-aħħar nuru nagħtu l-messaġġ tagħna li bħala poplu dejjem naċċettaw u nħobbu lil kulħadd.